L-ammont ta' każi attivi ta' coronavirus pajjiżna baqa' 36 kif sa nofsinhar tas-Sibt irriżulta każ wieħed pożittiv ġdid filwaqt li persuna li kienet attiva irriżultat bħala imfejqa. Dan ħareġ mill-aġġornamenti pubblikat fil-paġina tal-Ministeru tas-Saħħa fuq Facebook fejn dan huwa l-unika mod kif il-Gvern qed jagħti l-aġġornamenti dwar il-qagħda tal-imxija f'pajjiżna. B'dawn iċ-ċifri t-total ta' każi pożittivi f'pajjiżna issa tela għal 646 b'600 persuna ifiequ filwaqt li 9 persuni tilfu ħajjithom. Kif issa pajjiżna daħal fil-15 il-ġimgħa minn meta feċ l-ewwel każ fil-ġimgħa li għaddiet kien hemm total ta' 20 każ ġdid, fosthom il-każ ta' anzjana ta' 98 sena residenti fid-dar tal-anzjani ta' Bormla li kienet waħda mill-5 każi rrappurtati il-ġimgħa u li fil-għaxija kienet ikkonfermata mill-Ministeru tas-Saħħa. Minħabba dan il-każ ġie deċiż li jitwaqfu temporanjament iż-żjarat minn barra f'din id-dar bħala prekawzjoni. Dan kif sar swab test fuq il-ħaddiema u l-anzjani tar-residenza. Il-Ministeru spjega li l-anzjana riżultat pożittiv fost testijiet ta' rutina li qed isiru fid-djar tal-anzjani. F'aġġornament fuq Facebook kien spjegat ukoll li l-każ tas-Sibt ma hu bl-ebda mod relatat mal-każi li diġà kienu imħabbra.